It-tnejn filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat ingħaqad mal-komunità Musulmana f'Malta li kienet qed tiċċelebra l-iftar, jiġifieri tmiem ir-Ramadan. Huwa beda diskors tiegħu b'referenza l-attakk terroristiku li seħħ il-ħadd filgħaxija f'Londra fejn sostna li t-terrorizmu m'għandux fidi u kulħadd irid jaħdem biex l-estremisti ma jitħallewx jieħdu d-dinja f'idejhom. L-Imam Mohammed El-Sadi qasam l-istess ħsieb tal-Prim Ministru fejn sostna li sfortunatament it-terrorizmu l-għandu wiċċ u anqas frontieri u għalhekk irridu nkomplu niġġieldu kontra l-estremiżmu. Huwa spjega wkoll it-tifsira tal-iftar li għall-Musulmani tfisser ferħ. Għax il-Profeta Sallallahu Alejhi Eid il-bniedem li jsum għandu żewġ okkażjonijiet ta' farħ. L-ewwel waħda meta jisbiċċa s-sawm u jiekol u jifraħ għax عمل ذاك الصوم والتاني واحدة متى يلقى المولاي باش يفرح بالمغفرة والحنينة تاعو. Fid-diskors tiegħu l-Imam awgura lil Prim Ministru Joseph Muscat għar-rebħ elettorali fejn tkellem ukoll dwar ir-relazzjoni eċċezzjonali bejn din il-komunità u l-Gvern. U tirrifletti wkoll l-valuri komuni bejn il-Muslimin u bejn ħuthom insara. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm ukoll patrijiet minn ordnijiet insara, konferma kemm l-Iżlam f'pajjiżna huwa wieħed tolleranti. Huma jiġu jżuruna u jipparteċipaw fil-funzjonijiet tagħna u fil-laqat u fil-konferenzi u s-seminars li aħna norganizzaw u aħna wkoll nżurhom fil-knejjes, jiena nmur għall-knejjes nittindi per eżempju l-okkażjonijiet differenti.